Il-mowġa ta' sħana li qed tolqot lill-Gżejjer Maltin waslet għall-aktar temperaturi tal-baħar għoljin li qatt ġew irrekordjati f'Malta. Il-Professur Aldo Drago li huwa l-koordinatur tal-Grupp tar-Riċerka Oċeanografika Fiżika fid-Dipartiment tal-Ġeografija fi ħdan l-Università ta' Malta fisser kif issa anke l-baħar qabeż 30 grad Celsius. Aħna ninsegwu t-temperatura tal-baħar bħal anke parametri oħra biex nkunu nafu fuq ċerta kambjamenti partikolari. Ovvjament it-temperatura tal-baħar matul is-sajf dejjem tola, però din is-sena u normalment fi żmien ta' wissu l-iktar li ninnotaw dan il-fenomenu, però din is-sena it-temperatura għoliet ferm iktar milli qatt għoliet qabel kemm ilna għalmenu nqisu nagħmlu daw il-measurements. Kompla jispjegalna li s-sibt li għadda t-temperatura f'parti mill-Libħra Maltin laħqet 30 grad Celsius. Matul il-jum tal-ħadd din komplet tola u waslet li l-Libħra kollha li jduru mal-Kosta Maltija laħqu jew eċċedew 30 grad. Sadanettant komplejna anki insegwu t-temperatura f'daw il-ġranet u t-temperatura fil-fatt baqgħet tola. L-bieraħ kellna temperaturi kemm il-barra mill-kosta, ma speċjalment mbagħad ġol bajjiet u ġol portijiet it-temperaturi huma ferm iktar ogħla u laħqu anke l fuq minn 31 grad. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ilu jkejjel it-temperaturi tal-ilma mis-snin 70, però l-akbar żieda fit-temperatura rajnija mill-2006 l-hawn. Il-temperatura qatt ma kienet għoliet iktar minn massimu ta' 28 degrees Celsius. Ara meta nikkomparaw it-temperatura li qed inqisu dal-jiem ma din l-average, ma din il-klimatoloġija, hemm qabża kbira, hemm qabża ta' xi 2 degrees Celsius. Imma anke meta naraw it-trend tara ġifieri minn sena l-oħra jkunx ikun hemm xi avarija kontinwa. It-trend hija pożittiva u ninnutaw f'dal aħħar snin li change fit-temperatura ta' qisu 0.05 degrees kull sena on average. Għalkemm forsi għal bosta persuni dilettanti tal-hawn hija aħbar tajba li l-baħar tagħna qed jisħon, għas-sajjida tagħna tista' tkun ta' problema hekk kif il-biodiversità tal-Libħra Maltin tista' tiġi affettwata wkoll. Dak il-ħut li preferi ilma aktar inqas ħun qed ikollu inqas erja fejn. U mentri mill-banda l-oħra ċerta tipi ta' speċi aljeni li jipproliferaw iktar fejn ikun hemm temperaturi iktar għoljin, ikunu iktar allura avvantaġġati. Fattur ieħor interessanti li rajna u li għalkemm il-wiċċ tal-baħar laħaq temperaturi rekord mhux l-istess nistgħu ngħidu għal partijiet l-aktar fondi tal-kosta tagħna. L-erja ta' Malta għandna termoklina vera qawwija. Termoklina hija dak il-livell fil-baħar fejn it-temperatura tinbidel f'daqqa u tiġi kiesħa sew. Ma tiġix kiesħa daqs kemm tkun fl-oċeani, però fejn għandna t-termoklina li bejn wieħed u ieħor hija 20 jew 25 metru taħt il-wiċċ tal-ilma. Hemmhekk ikollna change fit-temperatura qawwija. Jekk kellek xi pjanijiet biex tmur tom ħalli tifriska, tinkwetax għax fil-ġranet li ġejjin it-temperaturi huma previsti li jtaffu xi ftit. Però attent għax għalkemm il-baħar se jiksaħ, ir-raġġi tax-xemx se jibqgħu konsistenti.